Fl-aħħar 5 snin, jiġifieri bejn l-2012 u l-2016, żdiedu b'numru sostanzjali il-persuni li għandhom il-marda tal-HIV f'Malta. Fil-fatt pajjiżna għandu waħda mill-ogħla persentaġġi ta' persuni li għandhom din il-marda meta kkumparat ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Dr. Għawxrin spjegat ma' News li l-maġġoranza dawk infettati b'dan il-mikrobu huma irġiel li jagħmlu sess ma' raġel ieħor. Qegħdin naraw sitwazzjoni fejn il-livelli tal-HIV qegħdin dejjem jiżdiedu. Infatti mis-sena 2015 rajna li kien hemm żdieda qawwija f'daqqa waħda. Qegħdin inkoll ninsegwu s-sitwazzjoni x'inhu jiġri fl-Ewropa. Infatti f'Malta qegħdin naraw li wkoll qed naraw il-maġġor parti tal-popolazzjoni huma dawk li jkollhom sess irġiel ma' irġiel. U din hija popolazzjoni li aħna qegħdin intuhom ħafna attenzjoni għaliex hemmhekk qed naraw li l-problema dejjem qiegħda tiżdied. Iżda din il-marda ma tiġix biss trasmessa meta persuna tagħmel sess ma' persuna oħra. Il-marda tal-HIV tiġi trasmessa minn persuna l-oħra billi jew ikollok kuntatt sesswali, jew inkella jkollok trasmissjoni permezz tad-demm. Meta persuna pereżempju jkun qed jieħu jfaqqa drogi u mbagħad juża siringa minn persuna l-oħra. Illum il-ġurnata m'għadniex naraw trasmissjoni minn trasfużjoni tad-demm għaliex dan jiġi kollu ttestjat u hemm protokolli meħtieġa biex dan nevitawh. 60% ta' dawk li għandhom l-HIV huma persuni ta' nazzjonalità barranija li jgħixu f'pajjiżna, fil-waqt li 20% huma immigranti irregolari. Dan ifisser li huma 10% mit-total ta' 58 persuna li fil-2016 ġew dijanjostikati b'din il-marda li huma ta' nazzjonalità Maltija. Meta wieħed jikkumpara dawn in-numri ma' dawk tal-2012 jinnota żieda ta' 28 persuna. Il-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika qed ikompli jintroduċi aktar miżuri ta' prevenzjoni, it-testjar u trattament. Fil-fatt fil-lokalitajiet se jkun hemm mobile units li se jkunu qed jippromuovu aktar prevenzjoni. Dan għaliex is-sintomi tal-HIV huma bħal dawk tal-influenza u għalhekk jeħtieġ li aktar nies jagħmlu t-testijiet. Testijiet li se jkunu aktar aċċessibbli. Ftit ġimgħat oħra aħna ħajkollna wkoll available ir-rapid testing fejn inti persuna ftit sigħat ikun jista' jkollu riżultat u hekk inti hemmhekk ħajkollok iktar aċċessibilità għal dan it-testijiet. Fil-bidu ġiet skoperta il-marda tal-HIV din kienet sentenz ta' mewt, iżda llum il-ġurnata bit-trattamenti ġodda il-maġġoranza dawk li għandhom din il-marda għandhom prospetti tajbin ħafna. U aħna nkomplu nimxu iktar il-qudiem billi noffru l-aħħar trattament li hawn available u dik hija xi ħaġa li qegħdin naħdmu fuqha biex dan it-trattament ġdid ukoll il-qudiem inkun nistgħu noffruh.